Għadu mhux ċar jekk l-għalliema u l-edukaturi u se jkunu qed jingħataw priorità sabiex jieħdu it-tilqima għal kontra l-COVID. Issa minn frar ħanibdew il-frontliners l-oħra, il-Pulizija, in-nies tas-CPD, l-Environmental Health Officers, il-frontliners kollha l-oħra, u imbagħad ħanibdew sena. Dawk tal-persuni li għandhom 84, imbagħad il-persuni li għandhom 83 u niżlu sena. U mbagħad għandna teachers, u mbagħad għandna nies li għandhom mart kroniku. Il-ġimgħa li għaddiet il-Union tal-għalliema ordinat strajk ta' jumejn wara li l-Gvern akkosta kollox trid jiftaħ l-iskejjel appena jintemmu il-festi tal-miliet u l-ewwel tas-sena. Dan meta pajjiżna kien qed jirreġistra numri rekord ta' każi ġodda pożittivi. L-iskejjel reġgħu fetħu l-bibien tagħhom it-tnejn li għadda wara intlaħaq ftehim fejn fost l-oħrajn l-edukaturi kienu se jingħataw priorità għat-tilqim kontra l-COVID-19. Iżda meta kien intervistat minn Xavier Balzan waqt il-programm Extra, il-Ministru tas-Saħħa Chris Fearn qal li l-għalliema se jkunu qed jitlaqmu wara li jieħdu t-tilqima il-frontliners kollha, kif ukoll l-anzjani kollha. Dan ikkontrasta bil-kbir ma' dak li kienet imwiegħda l-MUT li l-għalliema se jkollhom priorità f'dan il-proċess ta' tilqim. Chris Fearn qal li sa tnejn li għadda f'pajjiżna kienu waslu 26,550 tilqima immanufatturata mill-kumpanija Pfizer. Bl-istess Fearn jammetti li l-konsinja li waslet s'issa ma kinitx waħda kbira. L-istess bħalma ġara fil-konsinja li waslet ftit tal-jimilu mill-kumpanija Moderna. Apparti dan mill-AstraZeneca pajjiżna għandu 1,000,000 doża ibbukjata fejn jidher li fi frar jibdew jaslu beċis minn dawn id-dożi. Fearn appella lil pubbliku biex fil-karnival in-nies ma jinġabrux f'daqqa fid-djar privati bħalma kien hemm sitwazzjonijiet fi żmien il-festi tal-miliet u tal-ewwel tas-sena. Jekk dan isir, dawk li se jbagħtu huma l-persuni li spiċċaw fit-taqsima tal-kura intensiva minħabba l-aġir ta' nies irresponsabbli. Il-pazjenti. Raġel b'saħħtu mara b'saħħitha għax xi ħadd ma kienx attent u tal-mikrobu spiċċat lajtiju tiġġiela tan-nifs u għandna kuljum qed imutu għandna n-nies. Marja Franca Lanza, Annet News.